Wara li kritika lill-MP Peter Agius fl-inizjattiva favur l-industrija tal-gaming, Elix Saliba jitlob l-istess ħaġa lill-Kummissjoni Ewropea. F'April ta' din is-sena l-MP Peter Agius ħa inizjattiva appoġġjata mill-industrija tal-gaming f'pajjiżna fejn talab lill-Kummissjoni Ewropea tintervjeni fil-qasam tal-gaming fejn bosta kumpaniji Maltin kienu qed jiġu medda minn azzjoni legali fl-Awstrija u l-Ġermanja. Dakinhar l-ittra uffiċjali tal-MP tal-Partit Nazzjonalista kisbet l-appoġġ ta' diversi osservaturi fil-qasam tal-gaming li jridu li din l-industrija Maltija ikollha vuċi fuq livell Ewropew. L-inizjattiva favur l-industrija tal-gaming li tħaddem xejn inqas minn 12,000 ruħ f'pajjiżna iżda ma niżlitx tajjeb mal-MP Elix Saliba li f'post fuq Facebook ħareġ jikkritika lill-MP Peter Agius u b'mod tal-kollox qarriqi qal li l-inizjattiva ta' Peter Agius hija ħidma kontra Malta. L-attakk qarriqi tal-Viċi Kap tal-Partit Laburista Elix Saliba ġie imbuttat ukoll fuq il-magna tal-propaganda tal-Partit Laburista il-One News li f'rapportaġġ f'Ġunju qalet b'mod qarriqi li Peter Agius irid jarmixxu gaman fuq l-industrija tal-gaming. Illum iżda l-MP tal-Partit Laburista Elix Saliba għamel l-istess appell li għamel Peter Agius 6 xhur ilu fejn fitra lill-Kummissjoni Ewropea talab li l-Ewropa ma tibqax sikta fuq is-sentenza tal-qrati fl-Awstrija u l-Ġermanja u biex il-Kummissjoni Ewropea taġixxi favur il-libertà tal-moviment Ewropew anke fil-qasam tal-gaming. F'reazzjoni fuq X l-MP Peter Agius qal li huwa tajjeb li fl-aħħar l-MP Laburista jara xi jkun l-interess nazzjonali u jaqbel mal-inizjattiva tiegħu. F'kumment lil Net News Peter Agius qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista dejjem ħadem fl-interess nazzjonali tant li kien il-Partit Nazzjonalista li attira lejn pajjiżna aktar minn 250 kumpanija fil-qasam tal-gaming u jrid ikun il-Partit Nazzjonalista wkoll li fil-ġejjieni qarib jaħdem biex Malta ikollha setturi ekonomiċi ġodda li joħolqu xogħlijiet ta' kwalità bħalma nħallqu bl-eluf taħt gvernijiet nazzjonalisti fil-passat.